Statistika pubblikata din il-ġimgħa tindika kif fl-aħħar 25 ġurnata l-Incident Support Team tal-emerġenza issejjaħ 12 darba fuq każijiet ta' assistenza bħal nirien, interventi tal-pulizija u każijiet ta' tiftix u salvataġġ. Dan is-support team huwa magħmul minn infermieri li jkunu off-duty u li jidħlu xogħol meta jkun hemm emerġenzi. Sistema li hija kruċjali biex id-Dipartiment tal-Emerġenza jibqa' jiffunzjona anka għal sejħiet oħrajn paralleli. Skont l-aħħar statistika, l-Incident Support Team kellu xejn inqas minn 51 sija ta' xogħol fuq operazzjonijiet ta' salvataġġ jew sejħiet oħra fl-aħħar 25 jum, illi jfisser medja ta' 2 kull ġurnata. Dawn l-ammont ta' każi fissru illi kienu meħtieġa aktar minn 10 infermieri li wieġbu għal sejħiet varji li daħlu għand id-Dipartiment tal-Emerġenza. Fuq kollox, l-ewwel xarejn tas-sena kienu bla dubju impenjattivi għal dawk kollha li jaħdmu mhux biss fl-emerġenza iżda anke l-pulizija, soldati, CPD, uffiċjali tal-leża, volontieri ta' Red Cross u anka membri ta' St. John Rescue Corps. Dan minħabba l-fatt li bejn Jannar u Frar kellna mhux biss każijiet maġġuri ta' nirien iżda anke sitwazzjonijiet traġiċi qrib il-baħar u anke l-effetti devastanti li ħallit warajha l-maltempa ta' Ħeri li fissret sija twal ta' ħidma tat-timijiet kollha li ħadmu biex jiggarantixxu s-sigurtà f'diversi żoni tal-pajjiż.